și nu Pinterest. Pinterest ua pinboard online, stampa vizuale fuq is-sit ta' bookmarking soċjali. Differenza ma' siti oħra ta' bookmarking soċjali, il-kontenut maqsum fuq Pinterest huwa mmexxi kompletament minn viżwali. Fil-fatt, ma tistax taqsam xi ħaġa fuq Pinterest sakemm ma tkunx involuta stampa jew ritratt. Bħal kull siti oħra ta' media soċjali, Pinterest għandha l-lingwa tagħha stess. Meta taqsam xi ħaġa fuq Pinterest, kull bookmark jissejjaħ pin. Meta taqsam il-pin ma' xi ħadd ieħor fuq Pinterest, jissejjaħ repin. Tiġbor il-pinnijiet flimkien skont is-suġġett fuq diversi bordijiet jew pinboards fuq il-profil tiegħek. Kull board jiemet ta' pinboard ta' ħajja reali. Tista' taqsam stampi li tsib online jew tista' tella stampi direttament fuq Pinterest. Permezz tal-bittuna Pinit tista' taqsam direttament fil-browser tiegħek u kwalunkwe paġna tal-web. Tista' wkoll taqsam il-pinnijiet tiegħek fuq Twitter u fuq Facebook. L-ewwel darba li żżur Pinterest tista' tinnota minnu fih li huwa sit ta' estetikament pjaċevoli. It-tieni ħaġa li tista' tinnota hija li ma tistax tissieħek mingħajr stedina. Is-sit eventwalment isir miftuħ għar-reġistrazzjoni pubbliċi. Issa iżda bħalissa jinqasam f'modalità ta' stedina biss. Tista' toħloq board ġdid fuq Pinterest, tiddeċiedi jew trid tara int biss jew tħalli oħrajn jikkontribwixxu wkoll. Fil-biċċa l-kbira ta' sitwazzjoni, speċjalment jekk inti ġdid għal Pinterest, board solo jagħmel l-iktar sens. Min-naħa l-oħra, board ta' grupp joffri bosta possibiltajiet interessanti bħal dawn li ġejjin. Il-kollaborazzjoni fuq proġetti tax-xogħol bħal qsim ta' artikli li joffru pariri dwar industrija speċifika jew studji ta' każijiet li huma relevanti għal personal. Ippjana r-rinnovazzjoni tad-dar mal-familja u l-kontratturi tiegħek. Taqsam affarijiet bħal skemi tal-kulur, kmamar tal-kampjuni, artikola ta' proġetti do it yourself u taqsam tal-kamra li tixtieq inti. Sim ta' kontenut staġjonali jew topiku, bħal bord ta' vaganzi biex tiġboru taqsam riċetti jew bord ta' jum l-om biex taqsam krafts għat-tfal biex jagħmlu r-rigal. Meta jkollok bord ġdid fuq Pinterest, ikollok min jista' jwaħħal li hija għażla. Meta tikklikja fuqha, tidher il-pinners jew l-utenti tal-Pinterest li jinkludi t-terminu ta' tfittxija tiegħek fl-ismijiet tal-utent jew fid-deskrizzjoni tagħhom. Huwa mod utli biex issib l-utenti ta' Pinterest. Tixtieq titgħallem tuża t-tablet, il-laptop jew il-mobile tiegħek? Applika issa għal tagħlim b'xejn għal kulħadd li ħajsir minn ġewwa ċ-ċentru tagħna fiż-Żejtun. Ċemplu issa fuq 27 33 34 08. Imi tagħlim b'xejn għalik.